Fl-aħħar ta' wissu ta' 10 snin ilu Gvern Laburista kien inawgura il-proġett ta' reġenazzjoni u tisbieħ tal-baċir numru 1 f'Bormla minn proġett kompletament abbandonat, perikolus u b'nuqqas ta' aċċess għan-nies. Iż-żona inbidlet għal wieħed mill-isbaħ postijiet ta' rekreazzjoni għal familji kollha fil-qalba ta' waħda mit-tliet tibliet tal-Kottonera. Il-proġett li kien ilu żmien twil imwiet minn Gvern Nazzjonalista ta' qabel 2013 spiċċa b'xogħlijiet nofs leħja u kien tħalla kull imkien imkisser. Konsegwenza ta' dan f'Awwissu tal-2011 mara kienet weġġet u ftit wara sfortunatament mietet kawża ta' emoroġija. L-istorja tal-baċir numru 1 tmur lura għal nofs is-seklu 19 meta dan il-post kien jintuża bħala mezz għal manutenzjoni tal-vapuri bħala parti mit-tarzna. Kellu jkun Gvern Laburista wara l-2013 li jikkonkludi x-xogħlijiet u jemenda dak li tħalla frott l-responsabilità ta' amministrazzjoni nazzjonalista immexxija mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Dawn twettqu kollha taħt il-ħarsien tal-Ministru Joe Mizzi li dak iż-żmien kien responsabbli mit-trasport u l-infrastruttura fl-ewwel amministrazzjoni Laburista tal-Prim Ministru Joseph Muscat. L-iżvilupp miljonarju wassal għall-ogħla livell li qatt kienet fih din iż-żona waqt li mad-dawra tiegħu infetħu ristoranti u kafetteriji. Sar ir-restawr tal-binjiet storiċi bis-swit il-proġett li akkomodaw l-Università Amerikana f'Malta. Fil-qalba taż-żona ukoll żdied pont tal-ħadid li jagħmilha aktar faċli biex wieħed jaqsam min-naħa l-oħra bejn Bormla u x-xatt li jagħti għall-isla. Minn barra hekk aktar tard iż-żona rat ukoll iż-żieda ta' mol modern fejn ikun jista' jitrakka il-vapur biex isiru it-traġitti bejn Kottonera u l-Belt Valletta, servizz li mill-bidu ta' din is-sena sar bl-aħlas lil min għandu it-tal-linja kart. Illum il-ġurnata apparti qed titgawda bl-aqwa mod minn kull min jgħix hemm jew iżura, iż-żona saret tospita diversi avvenimenti matul is-sena. Fost dawn hemm l-avveniment Doc Music li se jsir fl-20 ta' Settembru li ġej.